Waqt żjara mill-Partit Laburista fil-kumpanija BioAqua Gardens, mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela faħret il-ħidma li qed tiżviluppa favur soluzzjonijiet innovattivi u sostenibbli fil-qasam tal-agrikoltura u l-ħarsien tal-ambjent. L-intrapriża tħaddem teknoloġija magħrufa bħala aquasoilponics u bidja vertikali biex tipproduċi ħxejjex organiċi u permezz ta' ċiklu magħluq ir-riżorsi użati fit-tkabbir tal-prodotti agrikoli jerġgħu jiġu utilizzati bit-tnaqqis sinifikanti tal-ħela. Il-proċess jitwettaq mingħajr l-użu ta' fertilizzanti kimiċi jew pestiċidi. Dan l-approċċ jippermetti li prodotti bħal rukola, ħass, kejl u tadam jitkabru tul is-sena kollha, inkluż fix-xhur sħan tas-sajf. Dr. Bela qalet li l-ħidma ta' din l-intrapriża turi kif l-innovazzjoni, is-sostenibilità u t-tisħiħ tal-ekonomija lokali jistgħu jimxu id fit. Dan huwa proprju l-ispirtu u l-ambizzjoni li rridu nkomplu nsaħħu, negozji li jinvestu fl-operat tagħhom, fil-ħaddiema tagħhom u fil-futur ta' pajjiżna. Huwa ta' kuraġġ li naraw negozji Maltin imexxu l-qudiem mutelli ġodda bidja sostenibbli li jagħmlu ġieħ lil Malta u wkoll iħarsu lejn il-ġenerazzjonijiet ta' għada. Saħqet li inizjattivi bħal dawn għandhom il-potenzjal li joħolqu aktar investiment u opportunitajiet ġodda fis-suq lokali, kif ukoll fuq l-importanza tan-negozji żgħar u medji bħala s-sinsla tal-ekonomija Maltija. F'dan il-kuntest irreferiet għal proposta mħabbra mill-Partit Laburista li bija kumpaniji li jiġġeneraw inqas minn €1,000,000 fis-sena jibdew jiġu ntaxxati brata ta' 25% flok 35%, miżura maħsuba biex tħeġġeġ it-tkabbir u l-investiment fost intrapriżi Maltin u